Tajjeb. Okay. Mela, bħala parti mill-proġett Il-Kelma fil-Komunità tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum il-ħamis 1 ta' Ottubru 2020 qiegħda nintervista lil Joseph Galdes, għalliem tal-Malti permezz taż-Zoom li se jkellimna dwar is-sena tal-Furnar. Mela, l-ewwel nett kif inti Joseph? Ħafna grazzi lil-qajtuni. Mela, se nibda billi nastaqsik. Xi kemm ilek espost għalija din is-sena tal-Furnar? Ara, jiena bħala ix-xogħol nagħmlu kollu ġifieri ta' Furnar, bħala sena ksibta kollha. Inni ifhem, inni minn ta' 13-il sena, jiġifieri minn mindu kelli 13 kont nagħmel ix-xogħol kollu ta' Furnar, imma inni minn meta kont żgħir ħafna ġifieri l-ewwel memorja li għandi hija ta' xi 5 snin, ġifieri kont immur il-forma missieri u bil-lejl u kien jagħtini biex noqgħod kwiet, kien jagħtini biċċa ġina u kont noqgħod nagħmel panina, imbagħad xogħlu kien li jsejjareli u naħodha jiena. Alright, ġifieri is-sena tal-limta mingħand missierek. Iva, ġifieri jiena kont imħajjar ukoll ġifieri dejjem inkun irrid li mmur miegħu bil-lejl nara x-xogħol kif isir u hekk u pratikament tara illum, tara ħada, tara ħbiet fl-aħħar tibda tagħmlu inti, tmetti dejk inti. Ekku, u f'liema raħal ġifieri fir-raħal twelidek fil-Gudja? Ekku, dan kollu kien isir fir-raħal tal-Gudja. Il-Forn ta' Galdes qiegħed fit-triq prinċipali li tagħti għall-pjazza, fit-triq Raymond Caruana biex niftehmu. U kien isir kollox da fil-Gudja, ġifieri. Mela, meta ovvjament forsi inti naħseb ma taħdimx hemm kuljum, sintendi minħabba li taħdem bħala għalliem. Però x'tinvolvi kieku jkolli ngħidlek ġurnata fil-ħajja ta' Furnar? Ifhem, mela, ir-rutina hija ftit differenti minn xogħol normali, ħanejtek, għax hija ftit bil-maqlub. Ġifieri l-Furnar xogħlu l-iktar huwa ġifieri jagħmel il-ħadma tiegħu hija bil-lejl, imbagħad filgħodu jkollu l-prodott finali, ġifieri bil-lejl jkollu l-aġina, jagħmel l-aġina, imbagħad filgħodu il-prodott finali jkun il-ħobża, fimt ġifieri jew il-ftiera ħanejtek jew il-fancy bread li nafuh bħala l-panini l-btieten u slice. All right. U n-nies l-iktar li jiġu jixtru fis-sigħat bikrin ta' filgħodu eżempju jkun hemm min jiġi bil-lejl jew forsi Ikun hemm dawk li għadhom l-antika jew ikun hemm ġifieri aħna mal-erba' ġifieri jibdew ġejjin in-nies għax aħna jkollna l-tajja l-ewwel xogħol. Allura mal-erba' anke dawk li pereżempju jkunu għall-kaċċa għal dażmin jgħaddu u jieħdu dik il-ħobża magħhom jew ftiera magħhom. Ovvjament dil-ħaġa naqset ħafna qabel kienet iktar frekwenti, dan l-aħħar ma diġ daqshekk. Imma ovvjament li nixtieq ngħid il-ġurnata ta' Furnar ma tispiċċax aħna naħdmu mis-sieta filgħodu, tibda fis-sieta filgħodu biex tagħmel ix-xogħol bil-lejl, imbagħad filgħodu tqasmu u tbiegħu mill-forn. Ġifieri imbagħad aħna nagħmlu sal-offsinar. Imma ovvjament imbagħad jibqalek dak il-ħin ta' wara fejn inti trid għax aħna għadna bil-forn tal-ħatab. Ġifieri inti trid taħseb għall-injam, ħadd ma jġibulek, jew taħseb għalih inti, tqattaw inti. Ġifieri imbagħad jibqa' dak ix-xogħol li jsir wara nofsinhar. Għat-tipi differenti ta' ħobs, hemm xi ħinijiet partikolari, eżempju jiena fil-ħobża tal-Malti. Imorru għalija f'xi ħin in-nies jew xi ħobs differenti ieħor hemm xi ħin partikolari? Le, bħala ħinijiet. L-ewwel ħaġa li jkollna aħna l-ftiera, għax il-ftiera iddum fil-forn dik il-15 minuta jew 20 minuta.
bejwet ieħor, ġifieri l-ewwel ħaġa li jkollna hija dik. Imbagħad ovvjament ikollna l-ħobs u l-fancy bread bħal cheese and panini, affarijiet hekk. Imma pratikament m'hemmx ħinijiet għal x'ħin jiġu. Min irid ftiera sħuna jiġi kmieni u ħajilħaqha kmieni. Eżatt, Malti, ftiera sħuna tajba. Ekku. Forsi tista' semmili xi tipi differenti ta' ħobs li tagħmlu. Semmejt li l-fancy bread, forsi xi tipi ieħor. Bħala ħobs, eżatt, il-fancy bread, il-ftiera, il-ħobża Maltija normali, ġifieri li jaf kulħadd, fi żmien lejt nagħmlu l-qaq tal-apostli pereżempju, li jfittxuhom ħafna. Imma naħseb l-iktar magħrufa mal-Maltin hija l-ftiera Maltija. Ekku. Issa, bħala riċetta. Ir-riċetta eżempju li tużaw għal-ftiera. Dik dejjem baqgħet l-istess jew eżempju kellkom taġġornaw għall-gosti tan-nies. Eżempju nafu li llum hemm affarijiet bħal gluten free. Kellkom taġġornaw għar-riċetta matul iż-żmien? Le, bħala mela aħna bqajna bl-istess riċetta l-antika biex niftehmu tradizzjonali. Ma ġġornajna xejn pratikament ħabba l-fatt li gluten free ma nistgħux nagħmlu għax gluten free irid ikollok ambjent differenti u form differenti għal biex ħabba il-kontaminazzjoni. Ġifieri żgur li le ma jistax isir gluten free hemmhekk dak l-istess post. U pratikament aħna bqajna mod tradizzjonali għall-aħħar, ġifieri. L-ftiera ma tiġix maqtuwa bil-magna jew b'xi forma tonda jew li ħafna drabi jaħsbu n-nies, alright? Ġifieri aħna nagħmlu l-ewwel ħaġa issir panina, l-ftiera, imbagħad tinfetaħ bl-idejn, ġifieri b'mod manwali. Bqajna ħafna affarijiet baqgħu manwali. U forsi tkun tista' tgħidilna xi riċetta, eżempju, jew l-ingredjenti li jintużaw, jew forsi xi sigriet żgħir ukoll. Ifhem, sigriet il-ħobża sigriet tagħha hija l-ħin. Iktar milli kollox, ġifieri iktar ma tagħtiha ħin, iktar ħadtik prodott aħjar. Il-ħin huwa ħafna importanti fil-ħobża Maltija għax titla' aħjar, il-fermentazzjoni ssir aħjar, ġifieri qed ngħidu li tintefaħ bil-ħmira, li l-ħmira tagħmel xogħolha biex niftehmu. Ġifieri is-sigriet li tlabni huwa il-ħin, iktar ma tagħtiha ħin, iktar joħroġ prodott aħjar. U il-ħadma tal-aġina fiha xi teknika partikolari, eżempju, meta tiftaħha u kif tifformula? M'hemmx xi teknika partikolari, ġifieri kif qedlek is-sigriet huwa it-teknika naħseb l-iktar il-ħin. Iktar ma tagħti ħin iktar aħjar, ġifieri aħna nibdew mill-aġina tal-ħobs tagħtiha sija u nofs bħala ħin biex titla' nqattawha, niżnuha, ġifieri inkebbuha, ġifieri l-ħobs jitkebbeb, isir dak li ngħidulu ballun, isir bħal-ballun, nagħmluha ballun, u nitfgħu fit-telar bil-maqlub. Nitfgħu bil-maqlub biex imbagħad nagħtuh sija u nofs ċans jiffermenta l-aġina tikber, il-ħobsa tikber, imbagħad jinħabbes fil-forn, jidħol fil-forn ġifieri. U ovvjament inti biex tnewlu għadna aħna dna l-antika, innewluh waħda bl-idejn u jinqeleb bil-kontra, ġifieri naqbduh hekk u neqelbuh kontra biex inti jiġi mbagħad bis-sewwa kif suppost ikun. Għalhekk jinqeleb qabel. U waqt li tkunu qed tnewlu l-ħobs għall-argument. Ġieli forsi smajt lil missierek jew forsi inti tuża xi taqbila eżempju u jaġin il-ħobs jew u jpoġġih fil-forn eżempju. Taqbila jew hekk. Le, taqgħod ma smaj. Ifhem, iktar kliem partikolari bħal pereżempju tnewwel taħbes jinnaf kliem bħal is-saqqi li is-saqqi hawn min jifhemu li titfal il-pjanti ġifieri u aħna nifhmu li is-saqqi
taqbad ħaġina minn post u nitfgħuha fil-mejjilla ġifieri insaqquha ngħidu. U x'inhi l-funzjoni ta' meta tagħmel dan l-aġir? X'inhi l-funzjoni ġifieri? Ġifieri meta tpoġġiha fil-mejjilla kif qed tgħidli u tgħid issaqqija l-aġina, xi tkun qed tagħmlilha eżatt? Tpoġġiha minn post għal ieħor. All right, okay. U semmejt li taħbes taħbes. Eżatt. Iddaħħal il-ħobs fil-forn. All right. Iddaħħal il-ħobs fil-forn. Ġieli, għax qed niftakar, naraw qisu salib fuq il-ħobża. Dak għalfejn tagħmluh hemm xi raġuni partikolari? Minn ħobba tas-salib u minn ħobba bis-sikkina, ġifieri xejn partikolari, ġast il-ħobża tinfetaħ hekk, tinfetaħ. Ġifieri waħedha tiġi hekk, jew tagħmel. Le mhux wieħedha, le, issir bis-sikkina. All right. Bis-salib issir forma ta' salib, ġifieri waħda kontra l-oħra, u bis-sikkina ngħidula aħna bis-sikkina issir waħda biss tinqata' u tinfetaħ il-ħobża bis-sħana tal-forn u bil-longa tinfetaħ isa tispakka. All right. U kif qed li intom tużaw forn tradizzjonali tal-ħatab. Ovvjament, it-toma nassumi li tvarja xi ftit bejn il-forn tal-ħatab u l-fran li jużaw aktar moderni u x'hekk. Ekku, jiena iktar ma nista' ngħidlek jiena iktar jgħidulek forsi n-nies. It-toma tvarja żgur. Ovvjament aħna il-forn ikun tal-ħatab li nagħmlu huwa li nitfgħu l-injam jinħaraq kollu, ġifieri ma jibqax injama waħda, jinħaraq kollu, u l-ħobs u ovvjament kollox ġifieri ftajjar jekk huma panini btieten, isir kollox bil-longa. Ġifieri mhux ma jkunx hemm injama waħda taqbad, kollox isir bil-longa, ġifieri hi tisħon il-ġebla kemm il-qija u kemm il-ġebla tal-ġemb u ovvjament tisajjar bil-longa tal-forn. Eżatt, għax ovvjament bin-nar dirett forsi jitbaskat. Eżatt. Tużawha kurzita il-kelma titbaskat? Iva. All right. Għax fil-fatt hija kelma dialettali jekk min issejra żball. Nużawha ħafna anzi. Eżatt. Darba minnhom kont qiegħda nixtri l-ħobs fil-fatt u qalu li dix kelma hi. Titbaskat, ġifieri tieħu aktar kulur. Mela, apparti minn hekk, ġifieri ħabba li l-forn tal-ħatab kif qed tgħidli isajjar il-ħobs bil-longa. It-temperatura kif tikkontrollawha tal-forn? Ara, it-temperatura tkun bej 500 u 550 degrees Fahrenheit. Aħna tagħna qiegħed ġifieri bej wieħed u ieħor jekk qed ngħidu degrees Celsius huwa bej 260 u 300 degrees Celsius, ġifieri. Ma tagħna huwa Fahrenheit. Allora jkun 500-550. U ovvjament kif qedlek irid jitbatta kollu, ġifieri 550 ikun il-longa tal-forn ġewwa. La njama waħda xejn ġifieri isajjar bil-longa tal-ġebla biex niftehmu. All right. U kemm tridu tixeluh minn qabel biex tilħaq jgħaddi dal-proċess? Ovvjament, peress li l-forn tal-ħatab titqabdu minn kmieni, ġifieri biex jitla aħna peress li naħdmu sa l-offsenar u l-forn ikun ftit ilu ftit ma jitqabbad. Li nagħmlu huwa li nqabdu l-ewwel ħaġa filgħodu immorru nqabdu, ġifieri għax inti tittoqgħod miegħu fis-sens li jekk għandek forn tad-dawl li xeltu jew tal-gass xeltu u moħħok mistrieħ. Ma forn tal-ħatab tittoqgħod miegħu tara li jitla it-temperatura li tridu inti, jekk jitla ħafna tittoqgħod tistennieh. Ġifieri hemm ħafna jekk jitla inqas tittieħ iktar mhux kemm tgħid xeltu minn plakka u ħallejtu jitla dik it-temperatura, allura tittoqgħod iktar miegħu. Toqgħod moħħok hemm biex la tellaw la jkun inqas u laqqas ikun iktar. Għax jekk ikun iktar tittoqgħod tistennieh, ġifieri il-ħin imbagħad kollox wieħed imur mal ieħor, ġifieri jekk il-ħin huwa kif taqbad tgħid kollox qiegħed ittajmjat
bil-ħin tiegħu, ġifieri jekk suppost laġna il-ħobs idhom jiffermenta sija u nofsu jrid jidħol, għax jekk jissewwa ħafna jinfaqa u jiġi ġadd, ġifieri tittoqgħod attent iktar attent minn forn tad-dawl jew tal-gass. Ekku. U bħala għodda, inti ovvjament il-forn huwa tip ta' għodda, però tużaw xi għodda oħra u għandha xi isem partikolari? Le, aħna nużaw bħala biex inħawdu pereżempju l-aġna għandna l-bajla. Qabel kellna bajla l-antik hija bajla tal-injam, issa għandna bajla tal-stainless steel, iktar moderna u iktar effiċjenti fehm. Ovvjament bħala għodda oħra hija għandna l-pali, il-pali huma bihom peress li l-forn huwa font ħafna taħdem bil-pali biex iddaħħal il-ħobs, biex toħroġ il-ħobs, pjanċi, kollox. Alright. Pali ovvjament għax għandhom forma ta' pala li qed tiġbor. Ekku, ġifieri ikunu tal-injam bil-pala b'kollox, ġifieri fejn tpoġġi l-ħobża wkoll ikun tal-injam. U ovvjament dal-aħħar qed nagħmlu wkoll mhux ovvjament, dal-aħħar qed nagħmlu wkoll il-pizzets tradizzjonali blaġina tal-ħobs. Kienu mitlubin minn nies propja u bdejna nagħmluhom ukoll. Ekku, fil-fatt saret hekk xi ħaġa komuni li n-nies iriduha. U meta niġu eżempju biex insejħu il-partijiet tal-ħobża Maltija, għandha xi isem partikolari? Kif jkollok tiddiskrivija, kif tiddiskrivija l-ħobża Maltija? Għandha l-qalba, għandha l-qoxra, għandha l-bieba, min irida bil-bieba u min irida ġemba, jiġifieri ta' gosti u min irida ġemba għax jgħidlek jiena ħobbu misjura u tqarmeġ. U min irid iktar il-qalba, allura jieħodha bil-bieba. U iktar ma tkun kbira l-bieb iktar aħjar għalih. U min ukoll barra minn hekk joħod jgħidlek pereżempju tieles misjura jew tieles bajda jew gosti u jiġifieri kollox suġġettiv. Issa ħaġa oħra li tinnota bil-ħobs illi kultant ġieli n-nies jiġu jixtru u jirreferu għal ħobs tal-slice eżempju mod partikolari. Ġieli smajthom jirreferu għalih xi isem partikolari il-sliced bread ġifieri bil-Malti. U min jgħidlek ħobża bajda jew ħobża samra. Ma jgħidulekx eżempju tini tal-kexxun? Tal-kexxun iva, imma dik Maltija, alright. Se qed tgħidli għal fancy bread. Jekk għal tal-Malti iva tal-kexxun u hawn min ħobba, ġifieri irid lilha biss tal-kexxun. U xi tkun eżatt din tal-kexxun? Tal-kexxun tkun isa fi pjanċa ma tidħolx. U ngħidulha tal-kexxun, il-forma tkun rettangolari. Ngħidulha tal-kexxun, ġifieri m'għandix forma ta' kexxun, ġifieri, ma l-isem ġifieri dejjem hekk smajtu, dejjem hekk qalu, ġifieri hawn min iħobba mqatta u min iħobba sħiħa, gosti, imma tkun iktar tal-kexxun tkun iktar kif taqbad tgħid. Mhux daqshekk tqarmeġ. Daqskemm iqarmeġ il-ħobs li jkollu qoxra, ma jkollux daqshekk qoxra. U bħal dal-ismijiet, hemm xi ismijiet oħra li jsejħulhom b'dak il-mod partikolari? Forsi xi ħobs differenti. Bħalissa ma jistax jiġuni f'moħħi, ġifieri ma nafx ma jidhirlix li hemm xi ħobs differenti li dawn li semmejtek tal-ġemba, ġifieri jew min li tieni waħda ġemba. Intifhmu li jrid ħobża ġemba mhux xi ġemb ta' x'imkien. Eżatt. U xi ħaġa oħra li nixtieq insaqsik dwar hija jekk it-temp, jiġifieri jekk tkun ġurnata aħna ngħidu ċlampu ikun
ħafna umdità, dak jaffettwah il-ħobs u ir-riċetta tal-ħobs tinbidel skont it-temp. L-ewwel ħaġa jaffettwa ħafna t-temp, ġifieri it-temp jilgħab logħba sewwa fil-flaġna fir-riċetta. Ir-riċetta inti mbagħad ma' żmien tidra, ġifieri jekk tara iktar pereżempju jew tara li t-temp huwa kiesaħ eżempju, tagħti iktar ħin u tagħti iktar nżidu iktar ħmira. U skont ukoll anke varja kemm il-ħmira u kemm l-ilma, jiġifieri skont kemm tagħmilha ibsa l-għaġna, skont kemm tagħmilha radba, ivarja skont it-temp. X'int it-temp qed ngħidlek jilgħab logħba tajba ta' veru, ġifieri titqgħod attent ma' żmien tidra, ġifieri tqgħod attent x'tagħmel u x'ma tagħmilx. Eżatt, għax fil-fatt ġieli eżempju tixtri ħobs u jkun qisu mtappan minn ġewwa, tinduna li hemm xi ħaġa mhux tas-soltu u speċi forsi it-temp ukoll in-nies forsi jindunaw dal-affarijiet kemm jista' jaffettwa il-ħobs fil-verità. Bħala sena tal-furnar, taħseb illi għadha popolari maż-żgħażagħ tal-lum? Iktar lem li huwa ġifieri kif qed ngħidu bħala ħinijiet, il-ħinijiet huma ftit kemm xejn strambi biex ngħidlek, għax ix-xogħol jinħadem bil-lejl, u dak li jkun jgħidlek jien bil-lejl norqod irrid mela immur naħdem. Taf kif allura u min ikun imdorri bir-rutina u rutina li hija filgħodu x'intara d-dawl x'intara d-dlam torqod. Għalih hija kemm xejn diffiċli, allura iktar lem li infatti bħala furnara dejjem jonqsu. Jiġifieri l-ewwel wieħed li pereżempju ommi tgħid li ara jfettilek taf kemm inbatija, tara missierek kemm bata, taf kif jiġifieri hemm dejjem dik isa jgħidulek biex is-sagrifiċċju rabta iktar mill-sagrifiċċju rabta. Iktar mill-sagrifiċċju għax m'għandekx tgħid illum trid ma niflaħx mhux sejjer jew illum kif titmur bil-fors. Trid ma tgħidx. U xi ħaġa tal-aħħar. Apparti l-ħobs, inti qed li tagħmlu il-pizzess u xek bl-aġina tal-ħobs. Forsi tagħmlu xi affarijiet oħra apparti dawn l-affarijiet? Bl-aġina tal-ħobs pizzett dawk naħseb bħala bl-aġina tal-ħobs. X'imbagħad għandek l-aġina tat-torti u għandek affarijiet oħrajn, imma bl-aġina tal-ħobs. Il-ħobs, il-ftejjar u pereżempju kak ukoll nagħmlu l-kak tal-ħmira li huma magħrufin sew man-nies, jiġifieri jekk tgħidilhom kak tal-ħmira u ifittxuhom ħafna għalija fil-ħanut jistaqsu ħafna lihom il-kak tal-ħmira, hemm ukoll il-kak ħelwin. Ovvjament bl-aġina tal-ħobs. Dak li jsir il-ftajjar, il-ħobs, tieżen u panini li ovvjament dawk huma fancy bread allura hemm xi ingredjenti oħra li inżidilhom ma jibqgħux bl-ingredjenti tal-ħobża, ġifieri il-ħobża ssir bl-ingredjenti li huma ilma, melħ u ħmira. U tqiem ovvjament. U l-ħmira li tużaw hija naturali jew għax ġieli tixtri eżempju? Il-ħmira aħna nużaw l-imxarba u aħna nużaw il-dry yeast, ġifieri li tkun fil-pakkett aw in-niexfa biex niftehmu. Okay. U ġifieri kif qed li tagħmlu eżempju l-aġina tat-torti. In-nies jiġu jixtru eżempju jgħidulek tini nofs kilo ħobs tal-aġina biex imbagħad jagħmlu xi ħaġa biha huma d-dar jiġu jixtru hekk in-nies.
Iva, l-ġina tal-ħobs għaw min jixxija u għaw min per eżempju jrid jagħmel il-pizza u ġifieri mhux ħadd ikmanda tgħidlu nagħmel hekk jien. Għaw min jieħu l-ġina u jagħmel il-pizza u jew pizza u min jagħmel il-ħobża u min jagħmel affarijiet oħra biha, ġifieri għaw min jiġi jgħidlek isma' għal għader fali nofs kilo ġina, għal għader fali kilo ġina. Li kun terfalu u għax aħna mill-lum għal-għada, tgħidilna mill-lum għal-għada biex aħna nkunu nafu anka kemm ħaditfax ħabbax xogħol u kollox. U dak li jkun terfalu u jagħmel li jrid bi ovvjament. Tixtieq iżid xi ħaġa oħra ma li qedtilna? Post kollox. Naħseb saqsejtni kollox, saqsejtni fuq kollox u għattilkom kollox. All right. Mela, nixtieq ngħidlek proset tal-li feċi bajt tozza din is-sena għaliex kif edna mhix forsi daqshekk komuni speċjalment maż-żgħażagħ. M'għandix dubju ġifieri li il-papa tiegħek żgur japprezza li bajt tieħu interess u aħna wkoll ħadna interess għax interessanti ħafna li ssir taf mod partikolari għaliex ovvjament minn forna li ieħor ċertu affarijiet ikunu differenti. Jinbidlu iva. Ekku.